L-ewwel karozza elettrika f'Malta, mill-kunċett sa trakka, mibnija kompletament mill-UM Racing Team tal-Università ta' Malta. L-istudenti ilhom madwar 3 snin li tnebħu minn idea biex jibnu din il-vettura. Fil-pront ċamru l-kmiem biex jagħmlu l-ħolma tagħhom realtà. Wara li ddisinjaw paċenza li ma bħala, l-istudenti bnew vettura li kapaċi taċċellera sa 100 km kull siegħa f'4 sekondi. Din hija l-ewwel karozza kompletament elettrika li jinbniet f'Malta, inbniet mill-UM Racing Team li kiseb ukoll riżultat prestiġjuż ferm fil-kampjonat ta' Silverstone. Il-karozza meta tkun kompletament nieqfa tek kapaċi tagħmel 0 to 100 ġarba sekondi li hija achievement kbira ħafna komparat mal-karozzi li kellna qabel li ovvjament hemmhekk ma stajniex nagħmlu għax kienet ix-xita ma ovvjament xorta nixxielna nikkompetu u nġibu riżultati tajbin. Il-UM Racing Team tal-Università ta' Malta jikkonsisti fi studenti minn fakultajiet u dipartimenti varji minn inġinerija, ekonomija u management għal xjenza. Din hija l-ewwel karozza electric li aħna bnejna mhux biss fl-Università u mhux biss l-UM Racing imma l-ewwel karozza electric li qatt imniet Malta minn nies Maltin, jiġifieri involvejna stakeholders Maltin, kumpaniji Maltin biex nibnuha. Iffaċċjaw diversi sfidi waqt il-vjaġġ tagħhom. Għandna average ta' 80,000 tiswa, ġifieri ir-raġuni għax hemm components li huma ta' voltaġġ veroli bħal il-batteriji wieħedhom għandek bej 20,000 li ġa għandek kwart tal-binja, mbagħad għandek il-motor, għandek il-raw material, ġifieri il-ħadid tal-xażijiet, tas-suspension, il-pjanċi biex tqiegħed kollox. Il-UM Racing Team irnexxielu jikseb id-9 post minn 60 tim minn universitajiet minn madwar id-dinja f'kompetizzjoni fiċ-ċirkwit ta' Silverstone, ir-Renju Unit. L-istudenti esprimew ruħhom fiduċjużi li ser ikomplu jtejbu r-riżultat fis-snin li ġejjin.